Il-Kummissjoni Ewropea ħadet lill-Lussemburgu l-Qorti tal-Ġustizzja Ewropea wara li naqset milli timplementa b'mod sħiħ id-direttiva tal-Unjoni Ewropea biex tissaħħaħ il-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus u l-finanzjament tat-terrorizmu. Il-Gvern Malti daħħal fis-seħħ din id-direttiva f'Diċembru tas-sena li għaddiet. Din hija r-raba' direttiva Ewropea maħsuba biex tikkumbatti dawn ir-reati. Fis-stqarrija, il-Kummissjoni ħabbret li bagħtet lill-Lussemburgu l-Qorti wara li naqset milli ddaħħal b'mod sħiħ din id-direttiva fil-liġijiet nazzjonali. Il-Kummissjoni talbet ukoll lill-Awtorità Bankarja Ewropea biex tinvestiga l-awtoritajiet kompetenti fil-Latvja, fid-Danimarka u fl-Estonja fejn ħarġu fil-beraħ każi serji ta' ħasil tal-flus. Dwar il-Lussemburgu, il-Kummissjoni saħansitra talbet lill-Qorti timmulta kuljum sakemm tieħu azzjoni konkreta. Il-Kummissarju Ewropew għall-Ġustizzja Vera Jourova saħqet li l-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea għandhom jimplementaw b'mod sħiħ dawn ir-regoli. F'kummenti lill-ġurnalisti, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li dak li ntqal lill-Kummissjoni u li wieġbet fuq l-FAEU turi li min-naħa tal-awtoritajiet Maltin qed isir ħafna xogħol. Iktar importanti minn hekk, Kummissjoni Ewropea qalet li ħaddieħu passi u talbet jiġu investigati pajjiżi oħra, Danimarka, l-Estonja, il-Latvja u l-bieraħ stess imma ħadd ma rrapporta jisnihom tal-naqas fitli xejn. Rajta ittieħdet azzjoni fir-rigward tal-Lussemburgu fl-implementazzjoni tal-Fort Anti-Money Laundering Directive. Alla jbierek imma hemmhekk m'għandhomx oppożizzjoni illi kull darba illi jiġi xi ħaġa hekk torok idea. Il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea kellhom sas-26 ta' Ġunju li għadda biex jaddottaw din id-direttiva li tiġġieled il-ħasil tal-flus fost il-pajjiżi Ewropej.